kien imċanfar, ġie akkużat, ġie maqtul, kundannat għal xi ħaġa li hu m'għamilx, għal dnub li hu ma wettaqx. Allura hawnhekk eżisti dil-beatitudni f'dil parti tiddaħħalna aktar minn kollox. Mhux xi ħaġa għall-qdusija tiegħi, imma xi ħaġa li ħaddaħħalni f'komunjoni mal-Mulej Ġesu. Hija esperjenza li se ddaħħalni tant mill-qalb miegħu. Hija esperjenza li se ddaħħalni f'rabta iktar personali miegħu. Allura eżisti kieku aħna kienna nifhmu dan kollu, ovvjament jekk inkunu nies li rridu nimtlew bl-Ispirtu tagħna, kemm tkun differenti l-esperjenza tagħna, kemm tkun differenti eżisti l-ħajja tagħna. Ovvjament għal min ma jridx jikber fil-qdusija jirraġuna b'mod ieħor. Imma dawk li jridu jilqgħu verament id-don tal-qdusija f'ħajjithom, il-perfezzjoni tal-ħajja nisranija li tinsab li tkun bħal Kristu. Allura jilqgħu din qed jgħidilna Franġisku, x'qed jgħidilna? Meta inti tkun akkużat imċanfar għal xi ħaġa li int ma tkunx għamilt. Ħin il-għaddej li ma jġib skużi malajr. It-tendenza normali tagħna hija eżistija li meta jien akkużat b'xi ħaġa li mhix vera, jiena niddefendi lili nnifsi. Jiena naqbes għalija nnifsi naħseb huwa stint naturali, illi jiġi fina bħala bnedmin. Ma Franġisku qed jagħmlilna din l-istedina biex nagħmlu pass il quddiem biex inkunu verament bħal Ġesu. Il-passi li tagħmel qabel li ma toħodha bis-saba daqs li kieku enta tiċċanfarilek innifsek, dik anke ma jemminx forsi jasal li jagħmilha. Min għandu l-fidi forsi jasal li jagħmel anke t-tieni pass, li jibqa' dħuli li joqgħod għal kollox bir-rispett, jammetti bl-umiltà jfittex ipatti minn rajh, però anke min m'għandux fidi jasal li jagħmilha wkoll naħseb xi mod erojku. Però biex tasal għat-tielet livell li tkun verament il-fidi tiegħek f'Ġesu li tkun tixbu. Ma tiskużax ruħek malajr. Hija l-attitudni ta' Ġesu fil-passjoni. Ġesu ma jiskużax ruħu malajr. Franġisku ma jidinix illi ma tiskużax ruħek, ġifiri ma turix l-innoċenza tiegħek, li ma turix malajr. U xi kuntanti għal dik il-malajr li aħna nkunu rridu, li jiena rrid li l-innoċenza tiegħi toħroġ mill-ewwel. Li jiena rrid li mill-ewwel nkun magħruf li jiena minix ħati. Din naraw eżisti fl-episodji tant qaddisin. Nistgħu naraw f'umna Marija. Marija kienet akkużata minn San Ġusepp. Meta jrid jibata bil-moħbi kienet jagħmel akkuża fuqha li din għamlet xi ħaġa ħażina. Il-Madonna ma taġġielx biex malajr il-verità tagħha toħroġ. Imma tħalli l-Alla joħroġ il-verità hu. U joħroġha hu permezz ta' ħolma li kellu Ġuseppi, għax Marija l-mara tal-fidi hija l-mara li qed temmen, mara li tafda. U allura li ma niskawsawx ruħna malajr, irnomluha verament f'din relazzjoni. Għaliex ma niskużax ruħi malajr għax it-tama tiegħda fil-mulej li se jkunu f'ħinu f'waqt li joħroġ verament il-verità. Li ġarrab bl-umiltà l-mistħija u ċ-ċanfira. Daw iż-żewġ affarijiet li qed jgħidilna Franġisku li ma tiskużax ruħek malajr u li ġarrab bl-umiltà il-mistħija iċ-ċanfira. Iġġarraf bl-umiltà u l-mistħija u ċ-ċanfira. Mela Franġisku l-enfasi tiegħu huwa li inti ġarraba din l-umiltà, din l-umiljazzjoni, li inti ġarrab din il-mistħija f'kelma waħda. Il-ċanfira meta inti għandek raġun u jċanfruk qed tumiljak u ġielek tisti. Franġisku qed jgħidlek ġarraba dik l-umiljazzjoni, ġarraba dik il-mistħija għax tkun bniedem mimli bl-Ispiritu tixbaħ il-Kristu fuq is-salib illi ġarraba il-mistħija sas-salib. Ġarraba Ġesu l-umiljazzjoni tas-salib. Kemm profonda eżistijaj. Kemm minn qalbi nixtieqkom li tagħmlu esperjenza tagħha din. Forsi tgħidu x'qed tgħidilna Fader Hayden illum. Ma dan qed ngħidilkom kunu xbħul Ġesu. Franġisku, il-pjagi fuq ġismu dak li kienu jfissru l-bniedem li sar identifikat kompletament mal-mulej Ġesu fuq is-salib. U għalhekk seta' jibdel u jġeddet il-Knisja ta' żmienu. Għaliex jingħaqad ma' Ġesu msallab eżistijaj. Min jaf dan San Franġisku stess kemm ġarrab din l-umiljazzjoni, kemm ġarrab din il-mistħija ta' ċanfir li kellu jaqla anke mill-istess Knisja. Meta l-Knisja stess nies fil-Knisja ma femux Alla x'qed jagħmel fih. Akkużawh b'diversi akkużi. Din ġrat tant qaddisin f'mokk jiġini San Piju tal-Pjagi, kien anke mill-Knisja stess ma kienx mifhum. San Ġorġ preka fi żminijietna, mill-Knisja stess, mill-kleru.